Bl-implementazzjoni tas-sistema l-ġdida ser tiġi solvuta anomalija li kien ħoloq Gvern Nazzjonalista meta waqqaf l-arms. Is-sistema ġdida ta' kif ser ikunu kkalkolati l-kontijiet ta' dawlu l-ilma ser tidħol fis-seħħ blura sa mill-ewwel ta' Jannar li għadda. Dan ħabbretu l-Ministru Mirjam Dalli f'diskors fil-Parlament l-4 fil-għaxija fejn ġie spjegat kif din is-sistema l-ġdida ser tkun qed telimina l-anomalija li kien hemm fil-mod ta' kif kienu kkalkolati l-kontijiet. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif din is-sistema mhux biss ser twassal għal kontijiet irħas tad-dawlu l-ilma iżda ser tippromovi konsum bil-aqal skont il-Pjan Nazzjonali għad-dekarbonizzazzjoni. Qalet kif bħalissa għaddej xogħol sabiex isiru l-emendi neċessarji fl-avviż legali li kien daħħal Gvern Nazzjonalista u li kien ħoloq din l-anomalija fil-mod ta' kif ikunu kkalkolati l-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Qegħdin naħdmu fuq sistema biex nassiguraw li n-nies li l-familji tagħna jagħmlu użu mill-allokazzjoni kollha ta' units f'kull band. U maħnis ser nagħmlu bħal Partit Nazzjonalista li rrid itellef l-eco contribution u jolli l-kontijiet tan-negozji u jipperikola l-impjiegi. Il-Ministru Dalli spjegat kif sakemm tkun qed tiġi żviluppata s-sistema biex tkun żgurata l-aħjar implementazzjoni, il-poplu Malti Wawċi mill-ewwel ser jibbenefika minn kontijiet orħos, hekk kif din ser tibda tapplika blura mill-ewwel ta' Jannar li għadda. Meta tibda titħaddem din is-sistema se nieħdu kalkolu tal-konsum tal-persuni mill-bidu ta' Jannar il qudiem. U bekk il-konsumaturi jkunu jistgħu jġemmaw l-orħos units li ma jużawx ħalli jkunu jistgħu jutilizzaw il-units kollha għad-dispożizzjoni tagħhom. Għaliex aħna il-Gvern li jista' jiggarantilek serħan il-moħħ. Il-Ministru Dalli temmet tgħid kif fl-aħħar 8 snin, grazzi għal bosta miżuri li ttieħdu minn Gvern Laburista, il-familji u n-negozji diġà frankaw aktar minn 600 miljun euro.